del tiegħek min omor qalbi l-fruwa ta' dinja blaġi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Ġesu jażel lil dawk li ried għalih, is-sejħa tal-apostli, id-dixxipli, kif illum jażel lilna u jsejħilna. Ejjew nidħlu għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti li jiena nibda ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha, lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Għamel mulej li tista' kollox, li l-Knisja tiegħek tibqa' dejjem il-poplu qaddis, miġbur fl-għaqda bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, ħalli jkun jista' juri lid-dinja il-misteru tal-għaqda u tas-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu l-Kolossin. Ħuti, intom iltqajtu l-Kristu Ġesu l-mulej, għejxu mela ma' qudiem miegħu, niżlu werrukom fih, bibnu l-ħajja tagħkom fuqu, issaħħu fil-fidi kif tallimtu u intlew bil-gratitudni. Qisu li ħadd ma jassarkom bil-filosofija u l-kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu. Fihem tagħmar il-milja sħiħa tad-divinità fil-ġisem u intom mawqudin kif intom miegħu għandkom sehem mill-milja tiegħu u li hu r-ras tal-prinċipati u tas-setat kollha. Fih intom kontu ċirkonċiżi, mhux biċ-ċirkonċiżjoni bidejn il-bnedmin, imma biċ-ċirkonċiżjoni ta' Kristu, li bija intom inżajtu mill-ġisem ta' dnub u intfintu miegħu bil-magħmudija u bil-xuxtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom, għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom, imma issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu, ħafrilna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina, neħħeħ min-nofs u samru mas-salib. Neżza l-prinċipati bis-setat u għamel wirja minnhom quddiem id-dinja u karkarhom warah fit-trijomf tiegħu bi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien, twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem flimkien, twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel, miflimkien, twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull ma għamil tirrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha,
is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej u ħtartkom biex tmorru tagħmlu il-frott. Bil-frott tagħkom jibqa'. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarim il-Vanġelu skont San Luqa. Darba fost l-oħrajn Ġesu ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob. U għadda l-lejl fit-talb ma' Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh lid-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru, Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Alfew, Xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li jimbat it-tradiħ. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħu ifejjaqhom u jagħtihom il-fejqan mill-mar tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mniġsa dan kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bil-qari tal-Evanġelju nindafu mid-nubiet. F'diversi momenti tal-ġurnata aħna jkollna nagħmlu deċiżjonijiet. Il-bniedem jikber fl-għażliet. Il-maturità tiegħu li jażel dak li jutaġit għalih u jwarrab dak li jxekklu jew ifixklu. Il-Vanġelu tal-lum jurina proċess li jwassal għall-għażla u jurina wkoll kif in-nies kienet qiegħda tfittex lil Ġesu ħalli l-ħajja, il-ġurnata, l-għażliet ikunu magħmulin tajjeb. Ħammorru bil-mod. Qed niftħu l-kelma talla l-kapitlu 6 ta' San Luqa. Tinsewx San Luqa huwa t-tabib, huwa l-Vanġelu li jgħidilna li Ġesu huwa għani fil-ħniena. Tinsewx li San Luqa ġie Malta, ġie ma' San Pawl. U tagħna mhux biss il-Vanġelu li minnu qrajna dis-silta, imma tagħna wkoll l-Atti tal-Apostli. Jiftaħ jgħid illi Ġesu kien qed jitlob. Fil-Vanġeli kollha xi 62 darba insibu l-Ġesu li bentalla magħmul bniedem jieqaf u jidħol f'relazzjoni mal-Missier, jiġifieri jitlob. U ma kienitx xi ħaġa daqqa fuq, jerġa' jgħidilna. Ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob, mhux qalb l-istorbju u d-distrazzjoni. U għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Da Ġesu. Imbagħad jażel 12. Ara qed jitlob għax jaf minn xi ħajgħaddi Pietru. Għax jaf kemm għandhom bżonn it-talb. Dawn li se jkunu l-apostli tiegħu, partikolarment Ġuda li mbagħad itradih, imsemmi jismu. L-għażliet isiru bl-isem, il-ħajja tiegħek, l-istorja tiegħek. Int li int prezzjuż, għażiż u uniku. Mbagħad hemm ftit dettalji
u nispiċċa bihom. X'kienu jixtiequ minn Ġesu n-nies? Għalfejn, wara li jażel l-apostli, in-nies kienu jfittxu l-Ġesu. Hekk forsi għalina x'ġabek dal-għodu fis-santwarju ta' Pino. X'qed tfittex? Waw 3 affarijiet. L-ewwel, in-nies kienet tfittex li tisma' folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija, imma jgħid ukoll mill-partijiet li huma pagani bħal Tir u Sidon. Dawn kienu jimxu biex jisimgħu. Semma li leħnek. Kellimni Ġesu. Imma biex ikellimni rrid inkun fit-talb. Kemm drabi niġi l-Knisja u noħroġ u tgħid, imma x'kienet il-kelma t'Alla? Fuq x'kien il-Vanġelu? X'rid jgħidli Ġesu? Nisma' l-kelma t'Alla. Imbagħad in-nies kienu jmorru wkoll għall-fejqan. Kemm għandna bżonn li nħossu l-paċi. Il-mulej jagħtina dawk id-doni li ma jinxtrawx bil-flus. Ixtri s-saħħa bil-flus. Ikollok kemm ikollok. X'intħabbat wiċċek mal-mart. Ixtri l-mewt bil-flus. Tkun xi tkun. U tiġi fir-realtà tal-ħajja. In-nies kienet tfittex tmur għand Ġesu biex tfiq. Anke hawnhekk ħdejn il-Madonna. Ħafna nies ifittxu l-fejqan, is-serħan. It-tielet, x'kienu jitolbuh lil Ġesu? Li jħossu li huma aqwa mix-xitan. Jeħlishom, jitfejqu mill-ispirti mniġsa u kienu jfittxu li jmissuh. Issa aħna dolodu mhux bissa missuh. Tiftakru dik il-mara tmiss it-tarf tal-libsa għax jien infiq mhux biss se ngħaddu żbrix minn miegħu se jiġi ġo fina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Irresqu issa lill-mulej jittalbu l-intenzjonijiet tagħna. Għall-Papa Iljun 14, l-isqof tagħna Anton. Nitolbu lill-mulej għall-katekisti, is-seminaristi, il-missjonarji, ir-reliġjużi, il-lajċi il-konsagrati, is-saċerdoti, biex tagħtihom illi jagħmlu l-għażliet tagħhom primarjament fit-talb. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż inkomplu nitolbu għal-fejqan u għal-ħelsien mix-xitan, mill-ħażin, għax int Alla tagħna, int ikbar mid-dnub, int ikbar mill-mewt, int aqwa mix-xitan. Nitolbu il-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-qlub, għal-paċi fil-familji tagħna. Nitolbu għar-ruħ għażiża ta' Monsinjur Ewkarist Sultana, il-mejtin tal-familja Sultana, il-mejtin tagħna biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu ismana fiskiet nagħmlu t-talbit tagħna. Niftakru f'dawk iż-żgħażagħ li qalulna nitolbu għalihom li se jibdew xi forom ta' studji ġodda. Nitolbu għas-seminaristi, il-vokazzjonijiet u nitolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom l-aktar minn għamel intervent il-bieraħ. Ħafna nies li ġew hawnhekk, l-aktar dawk li jixtiequ wilt, jixtiequ jsiru ommijiet. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Il-qada l-imbi
ta ferhud bati kollox mulej l-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Qegħdin niċċelebraw mulej it-tifkira tal-imħabba bla qis ta' ibnek. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex il-frott tal-ħidma tiegħu permezz tal-Knisja mqazza ikun ta' ġid għas-salvazzjoni għad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfo qlubna l-fuq. Zuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt tad-dinja. Battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U rittu isir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Fissem il-mulej. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa raddi l-ħajr. Tali disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Stennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr intoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar fil-qaddej tiegħek Monsinjur Eukarist Sultana u l-ġenituri tiegħu Giuseppi u Giuseppa. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj nagħmlu l-qalb u ntennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħinina tijak il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim, għatija laqda li jinti trid fi li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu, amen. Li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej, nistoqlix. Iżdejt kelma waħda.
jiftex il-qallum il-Kristu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Sinjur Alla. Nitolbu itqarbina bil-ġisem u d-dem ta' ibnek mulej toftomna mill-ħwejjeġ li jgħaddu fuq l-eżempju tal-lotja tiegħek għamel jinħobbuk iżjed bimħabba safja fuq l-art sa ma naslu flena sa tmiem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Se ngħidu 3 Ave Marijiet fl-aħħar għal min jixtieq. Hekk żgur li hemm ħafna minnkom li qegħdin jisimgħuna jew jarawna jew kitbulna jew batulna messaġġi flimkien magħkom hawnhekk preżenti li għandkom bżonn it-talb. Wara min jixtieq minnkom se jkun hemm mument qasir ta' skiet u talb fil-kappella. F'riġlejn il-kwadru mnejn il-Madonna waslet il-messaġġ tagħha. Dawk minnkom li jixtiequ tidħlu miegħi propju fil-kappella u nagħmlu dan il-mument qasir ta' talb għal intenzjoni partikolari li intom jista' jkollkom f'din iż-żjara tagħkom f'dal-pellegrinaġġ tagħkom lejn is-Santwarju ta' Pino. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.